Very, very good. Mela, Kert, inti għet għawnek għal-isftit tal-jemilu, ħriġt kanzonetta fuq is-siti soċjali. Dwar dawk il-ġenituri li jitilfu l-ulit tagħhom b'mod partikolari meta jitilfu xi tarbija. Provajt nitmatoma pozittiva fija, ġifieri jekk tirtanqa' mal-kliem ngħidlek illi persuna hemm xorta qed tħarsek mis-sema, ġifieri qiegħda tħobbok u tixtieq li tara lill-omma kuntenta din persuna li qiegħda fis-sħab. U qed ngħid ovvjament lin-nies qed nħeġġiġhom biex jibqgħu żejnu għall-miliet għax dan it-tifel li miet kienu ħafna l-miliet u qed jara l-ommu dbagħat immens, allura jixtieq illi jerġgħu t-tiżjin tal-miliet ukollox. Issa llum il-miliet jiġifieri għal dawn il-ġenituri li jkunu tilfu. Huwa moment diffiċli ħafna li hu tibqa' għax jien moment diffiċli li jien ġejt isperat, jien u ġejt isperat mit DJ popolari ħafna Eric Keen, ħafna nies jafuh kienu, miet u għadna nara l-ġara, hija best friend tal-familja tagħna. Tgħid li għadu magħha, temmen li kull sinjali u kull konċidenza li tiġri għax hemm hu magħha. Jiġifieri sajt nirata ħafna u spirani, dal-klim ħareġ minn qalbi ġifieri f'temp ta' 5 minuti u prattikament dedikajta speċjalment għalih, però ħafna nies qed jirataw magħha l-kanzunetta f'jumej li qed ħafna views. U kienem ikkollaborajt ma Ecclesia Sisters, ma Ecclesia Sisters, insellmilhom minn hawnhekk għal ixna fil-li jagħmlu ħafna u ħafna ġid, jaħdmu ħafna ma' diversi tfal, l-Ecclesia Sisters, darba konna rajnihom fil-Eurovision. Fis-sena tiegħek. Meta rebħet ember ukoll. Insellmu lill-Ecclesia Sisters. U kollha għamilt din il-kollaborazzjoni. Ħalejdek għaliex. L-ewwel nett semmek għalija persuna li temmen ħafna fit-talenti tiegħi u xtaqt li inti opportunità fej taqsam il-vuċi tagħha miegħi. U hu kollha għaddiet minn dawn l-esperjenzi, rabbi tfal fl-istitut u mitula tfal jew ħabba problemi ta' droga wara, forsi għadda żmien wara li rabbiethom. Allura se tagħtik iktar tħoss il-kliem għax għaddiet minn dawn l-esperjenzi jien nifisha. Apparti li l-vuċi ta' s-sorijiet f'dik il-kanzunetta, dik is-song oriġinalment kienet tiegħi bil-vuċi tiegħi biss. Però mbagħad xin żewwaqna l-vuċi ta' s-sorijiet ma' l-vuċi tiegħi, jiġifieri ħarġet iktar dik l-atmosfera ta' maħabba. U qed tifhem jiġifieri. Ħan nitlob lid-direzzjoni, nisimgħu din il-kanzunetta li hija adattata wkoll għaż-żminijiet tal-miliet, nagħmluha b'mod partikolari b'tislima lil dawk il-ġenituri illi tilfu xi tarbija u forsi f'dawn iż-żminijiet jew tilfu lil uliedhom u f'dawn iż-żminijiet iħossuha aktar minn ġranet oħra fis-snin, nissimpatizza magħhom u minn hawnhekk ngħidilhom biex xorta waħda jgawdu l-miliet kif qal Kert ukoll fit-tema ta' din il-kanzunetta. Hawnhekk għamorru dawra bil-kelb, Noa hux hekk il-kbir. Hux hekk Noa l-kbir. Iħobbhom? Ħafna, nejlihom iħobbhom ħafna l-klib, ġifieri jiġġennu anke biex jilabhom magħhom u hekk. Għara kemm iħossu għan praw, għara noqa l-iskola, jidlu ma xin għandi. Dibur n-immaġina. Mela, ma nafx jek nistgħux naraw il-kanzunetta ta' Kert, jisima Angelo Ħaj. Angelo Ħaj. Għadhom ħajin u tisegwuna minn hemm fuq. Jien nemmen il-maħubin tagħna jibqgħu segwuna jekk nitilfuhom. Mela, ejja nisimgħu din il-kanzunetta. Sabir, risa ja ġelleja, ħassejt, anġlu jħedġeġ dija. Poġġa ħelu ħdejja, bidej fidejja, ħaddan paċi ġewwa fija. Xustu nokli, Weda li jen fuq sen kun kun ter.
sit l-waf sajdeħ u kelmi tu ġawidnej u ħsibu titlaqat min ħdeħ u miskina xiumt il-dag ta' kul jum najti laqal bisħa fu il-mejda xurta tħijil il-blot jinsijaħ lek bismina u ma tismat ta' flim weġa jien ninsa Istenna intma fla Fu il-mitraħ kem batejt Mil-ġiħ il-santejt Imbajt zbiħat ġnin il-ena Fin jalma il-bambi San Pietro l-bib fetaħ li Kem la'un il-ħaddi fin Li samad bisim li ftit Narad saħ tekin irrit Erġarma il-presepju Mela mek konna din insegwu dik il-kanzonetta proset Kurt Anthony ta' dik il-kanzonetta flimkien ma' Ecclesia Sisters. Jina ġew it-tfal fuqi għax inti għandek il-klib ħijos, allura jgħidu ħansibu kien x'imkien ieħor. Mela,